الانفرادية التي لا تعترف بها الولايات المتحدة. Okay, Matt Swin Carey from the think tank. So what's your assessment of how bad the problem is? Well, because they regulate themselves in a way that this is ridiculous. Imkien, Ramon, imkien, ya hasra. Ham sensazzjon u ħadd minnhom wara semmi ġej. Absolutely ridiculous. Ma jiex għandix naqsa ma' dit-darba. Dit-darba żgur mhux torti, ej? U kollox torta klar, kubeda kollox. Imma my goodness, Ramon, no one ta' ħadd mhux semmi ġej. Ramon għad oħra insomma. Isma, di vera mhux fair ta' kunja, ta' bistejja ta' mhux fair. U kollox Rosie u Clark dew għadi. U koll għadu ħalfija u koll. Basta ħsilna u ġew. Imkejna biċċuna u s-sirjin u l-ħalib u goodness knows what. Issa tal-Victory Kitchen. Hawnis, kollox sew jew, free love man. Kif tafu kif qed taraw, mill-aħħar darba li ntqajna sal-lum ġraw ħafna affarijiet. Imma ħafna man. Ibni Clark ġelura mill-Peru biex joħseb l-affarijiet wara l-ħabib tagħna Persi spiċċa l-ħabs man. Il-blokka mbiegħet u l-insurance ħadu flushom lura. Bil-flus li daħal minn fuq dar Persi, Freddy qabad lil Tyrone u sifru. Għax taqgħu jiżżewġu ta' fint. Undunaw li hawnhekk la Lawrence u laqqas Joseph ma kien se jagħtihom. Għax bejn li wieħed ma jgħid xejn u l-ieħor ipaċ-paċ biss hawn Malta qatt ma jsir xejn u l-ftit li jsir mhux ta' minn noqgħod impaċċu fuq u mhux hekk. Imma msomma, il-flus li kien għad fadal spiċċaw f'idejn Clark tiegħi. Issa tafu li Clark tiegħi kien il-Peru sewwa u hemmhekk iltaqa' ma' grupp ta' nies li jissejħu il-Majja bħan-naħla, tiftakruha? Dawn qalulu li f'Diċembru tas-sena 2012 kellha tispiċċa d-dinja. Skont xi kalendarju li kellhom huma sewwa. Sewwetilkom, ħa tispiċċa d-dinja ma tisimgħux minni. Smajtni u Ramon, smajtni. Mi ma tara xej ta' Rosie. Għax Malta u ħafna light pollution u tiċċaj par l-arja u kultant ma tara xej bi. Ħari erfajnt, għandħun għajnejk edin biss biex iżżejjem bihom. Ta' minn xajnejk ma ħaxet taħraqni din. Xa xet jamlu xie opra kbira ta' għax ma nafx irżikum biex iżżejjem dak il-krowa ta' wiċ. Et tara ħaka ma' u stilel. Mendijem kienet tara l-stilel uħtuk. Clark, għajdilom fuq il-banke. Ejva, jien għandu proposta għalikom ta' kif nistgħu nsalvaw kollha kemm waħda. Ara vera jħassra kulħadd xortief dinja. Dit-tifla Remrose daqas twieldet u xejn mu ħadd ilħaq. Ħadd isma' Remrose. Ejja naqala udni ħanħobok ftit. Ejja qisha. Ġa x'ħaqek? Ja ma jasra, taqbad tagħmilha fatta. Meta u s-sesi tgħidlek li għandu pjan jasra. Ejva vera Rosie għandu pjan jena. Ma stenna. Tal-pjan. Eżattament x'inhu? My goodness, I'm terrified already. Ħanejdilkom x'nagħmlu, nimlu bunker u nintefgħu kollha ġo fih sakemm jgħaddi kollox. A what? A bunker ma. It's called a bunker. Kulħadd jidħol ġo fih. U nistennew li jgħaddi kollox. U hekk ġara, Clark ftieħ ma sidin il-ġodda tal-proprjetà. Da tnejn. Li l-art kellha tibqa' għandu. U ħaffer. Dan, ħalli għalina biex nħafru l-ħofor aħna l-Maltin. Min fejħan orħu? Ara, jow fissaqa, jow malata, xmawx fejtu għotram, tintix. Għawissa, la noħorġu minnaw fidejna biex nerġaw nirripopolaw id-dinja. X'namlu? Bil-fors huwa x'issa la taqal kometa. Ħajmut kulħadd tux. U mbagħad fidejna aħna li hawn ġew biex nerġgħu inkatru l-umanità fuq din il-gżira. Guys, jekk tridu, jien hawn ġew kien nibdew inkatru minn issa ta' hemm. Dak il-każ Ramon aħjar jibqa' barra mill-banker ta'. Xejxej razza ġdida Maltija tkun aħjar minn din li ħadd tispiċċa. Mhux hekk? Però,
Qabel daħlu f'dan l-imbirek bunker, iddeċidew li jgawdu meħ. Bijaw kull ma kellhom u nefqu kull penny li qatt ġemmgħu f'ħajjithom. Intefgħu għax-xalar u divertiment. Wow, meta ngħidilkom x'traw, daw x'traw kull ma sabu man. L-Snow White ġarreħ, man! Kienu qishom il-Seven Dwarfs qegħdin jagħmlu x-xirja. Tiġi ċħanġibu? Mannix loħtok ħadd faqqas. Smajt għandik il-kera, kera! Qelti la xi ħaġa Ramon ma smajt. Rosie dearest, when you're done, I need Ramon to help you with my bags. Yes, mother. Drinks min ħaj uħsiebo. Dawk f'dejja. May, honey, jekk kollok bżonn, Ramon issa jiġi jgħinek when he's done, okay? Grampi Rosie biss-bistra daqs razzetta annimali. U miskin dopi Ramon kellu l-ġorra. Imbagħad, la darba kien lesta u nisfel, intefgħu kollha jistennew il-kometa. Sħabi Deċeduti sadan it-tant kienu ferħanin sejtiru għax Carmelo u Stefani Arancini kienu ħattew il-blokka. U flokka reġgħu b'new il-villa. Kif kien xi jeraq sewwa? Carmelo, amore. Carmelo! Presente? Kolmo qalbi, jien nobot narok hekk. Għax li ħadd ma jifhimni karissima. Ma jifhmunix qed tifhem. Għal xejn tgħidilhom? E kome qed inkellem merħla mos. Anzi, merħla mos aħjar minnhom. Għax tolli ftit leħnek, ixxejjer ftit il-bastun u tasal. Ma kon questi? U jirreġa għandi l-ura l-ġardina tijaj. Flower Power Man! U għaw ħanajdilkom għandhom daqxej ta' kabord lussu. King Size Man. Imma msomma, aħna Deċeduti konna etna d-duwa tajjeb. Ludovico Antoinette kienu qishom sabu l-ġenna man. Msomma, aħna Deċeduti konna rġajna l-ura l-good old days kif jgħid il-Malti. Lesten. L-Ingliż naħseb. Uwija msomma fimtuni. Konna l-vera kuntenti u ferħanin. U kollox kien miexi sew. Mr. L! Mr. L! Fej irad! Ja ikraħ! Ejja la wissa! Musse niqaf najja għamil maturi dak l-ikraħ! Kważi kollox. Mr. L! Ejja! U qabel maturini dak il-witch ikraħ l-għandek qoddimi! Jien! Musse niqaf najja? Mr. L! Mr. L! Ja ikraħ! Issa ejja! Gladys! Aw, aw, Gladys, aw, lejlu nar, Mr. L, Mr. L, Mr. L, u mux Mr. L, Mr. M, Mr. L, għalix, Mr. L, xit fissir? Għalajtek għalix, għaxint! Gladys! Gladys, għatlek darba, għatlek mija. Anton tijak maduxaw. Telaq minnaw, u ma nistax nġibulek l-ura? Ma jim, ma nistax nuqot minnajru, Mr. L, okej, rrit immurħdeħ! Mr. M, għajdri darba sewa, darba biss. Mr. M. Uwejja, please, Mr. L, ħammur ħdeħajt, please. Ara, Gladys, il-fattu li Anton tijak ħa promotion u issa għed ti pratika l-psikjatrija fost l-Anġli. Ija, ma nejt jien, dil psikata... Psikjatrija. Ej, mindi, kissa dik l-Anġli xjambu għanej. Inti maġar għad jitlop għallak li ritu biss, taw għandhom stress fuqom, Gladys, ma tistax tuħolmu int. Ajma, ma laraġ ġej fl-elezzjoni. La, għasir naħseb fuqa. Emminidu jitlob għal 25 sena sħaħ, kollox għal xejn. Miskin tawni tijaj. Ara, Gladys. Il-fatt u, sawa, li tawni tijak ħa promotion u telaq minnaw. Daqshekk, he moved on.
Ija, ma... Tittaċċetta, irrassenja ruħe Gladys, heh? Ija, ma, Mr. L, allora jien meta ħan immuvja on? Iva, fuqek. Emmek għanna daċċejta problema. Problema? Ċfad diri problema? Ara, Gladys, ma nafx kif ħan qabat najdilek din, imma il-fattu li... Fil-kas partikolari tijak, jider donnu li lilek ħat ma jridek. ċfad diri ħat ma jridek, nivela jen franko de bono, jew? Ta' fuq jiridu jibellaw kli l-tisfel u tisfel jiridu jibikku kli ta' fuq. Ejjem, ma l-lor inti ma tista' ta' mille xej? Jien, jien xe dinni na' meri. Kallim li l-ġaħad, basta kollok ġlekkijiet u grafajiet u zdiri u xtaħ. Ma tarax, eknib, għazgur biex nispiċa headlines ma kullim kien, u jaqtaw li nofsi s-salari, daw li 40 fadali għal-pensjoni. Le, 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 grazzi, grazzi ħafna, Gladys. Kibu jġri li bħal dan? Gladys, ma nsemmux nis. Araħi, Mr. L. Mr. M. Jien, min nissa nibqaw nek? Għax din inġustizja kbira. Mr. M. Mr. M. Why? Mara, mara, Mr. M. Jien, ma nibżax minnek biex kontaf. Alright, u jien irrid immur fejtoni. U jekk inti Mr. M, mhux Mr. L. Mela l-lum. Issa tridu tifmu li l-Mr. M ħadd qatt ma kellu l-kuraġġ jagħmlu hekk. Mhux qed tiċċassa. Efhem, kienu ħafna dawk l-erwieħ li spiċċaw jekk insu t-toroq tal-purgatorju. Qal ħafna inqas. Imma d-daqqa ta' ħarta ta' Gladys kell-effetti mhux mistennija fuq Mr. M. Hallo! Mr. M. Dal-miskin tfixkel u fissa fuq Gladys. Gladys, in. U vera miskin, eh? Għalfeħ tħares lejja b'dak il-mod. X'tit? X'inhu ġej? Gladys, beda jagħmel minn kollox biex jara kif se jirbaħa. Aw, fejn ġibtni? Mhux il-libsa! Ħada l-hemm u law. Gladys, qegħdin Malta fi żmien l-ordni tal-kavalliri ta' San Juan. Is-sara jien x'ippurtani mill-kavalliri! Ħodni d-dar! Ommi ma x'idwejja qgħu hi, kemm hawn kwiet kif taqbad nieqda fl-istonku! U saħan sitra tal-poteri kolla li seta jatija. Xata, Melint! Feqedinaw! Għonek għedin il-G-Class. U lejla dal-post kollu għalik tista tażel li tint. Raħuset, Mr. L! Kam tizlo! Għamilli uħra, għamilli uħra! Indur, he? Għammi sobi! Kemmi faq, dej uħra! Arissa, ne, ġibu uħra! Ejja, ġibu uħra! Lallu, Mr. L! Wow, ara taħseb li hija apprezzat, eh? M'hemmx tagħmel miskin, ma rridix taf bih. Kemm int sabiħa, Gladys. Vera, vera sabiħa. Proset. Mela mhux bħalek kemm min tikraħ isek sħabha sew ditlaqlem! Ja, tieni ċans! Ċans wieħed, wieħed biss jaħasra, wieħed! Għadlek le, le u le, jien għalija tgħuni biss, ħi! Imma, Gladys, jien nista' nagħmlek ruħ verament kuntenta lilek ta'. Ejwa, ħallini kemm int fit! U għedu jaq taħħal dam! Ma stajġu ġibna għarrik Inglesjas il-gadġib taqsija fidoq? Ibaħtu lim! Away! Go! Ekk, għall-erwiħ, specialment għalija. Tlaqt jien. Tlaqt. Gladys! Gladys! Eħalaw! Ekk, eħalaw, poġġi bil-qeda, fej sejra. Gladys! Gladys!
Kif qalbi ħasibha sew? Imma mhux inti kontejt li la tasal il-kometa. Mhux kometa kometa! Mhux ilha li ġużel qed kieku il-kometa! U aħna jisna ċwieġ dħalna u ġew. Mhux il-kometa tiġi xi darba? Forsi ġejja ta'. Mela bl-arriva ġejja l-kometa! Kieku ġejja bl-arriva probabbli tibqa' tieħla ġobi fil-bombi. What a stupid man you went and married! It's a good thing I still have my own house. Jekk trid intu l-boys jistgħu tiġi toqgħdu miegħi. Needless to say, Ramon, you are not invited. Jien tlaqt lem. Reginald, take my bag, please. Sorry, guys. Ma dil kometa. Jow til-fetitri. Jow marret fuq pjanet oħra nasibi. Sorry, Ramon. Rose, ġejja. Ronald, Rudolf, go wait outside for mommy. Inġej pa xa tamil. Issa ngħidlek jiena. Sa jagħmel dal-ġenju missierek. Missierek aħjar jara kif ħajjagħmel biex jiġi bid-dar lura x'in galle sa jaqbad u wiċċu ma jroħx qudiem dil-familja. Sorry, sorry ta. Imma mhux inti ġeltni nbeħħu d-dar tagħna biex niġu hawnhekk. Mhux inti ġeltni naħarqu l-flus tagħna kollha għas tispiċċa d-dinja. Għax Clark il-bravu, għax Clark l-intelligenti, għax Clark mhux bħalu, għax Clark jaf kollox. Ma tixqas Ramon. Jiena mara impulsiva. Alright? U xi kultant. Forsi nizbalja, imma int pala il-kap tal-familja u ngħidu kif inhi, Ramon. Mhux li qatt imlejtu sewa rajt dan ir-wol. Imma inti kellek twaqqafni. Iġifieri iġifieri it-tort huwa tiegħek, Ramon. Iva, ġimgħtej għandek ġimgħtej biex tara kif sa ġib id-domiċilju ta' din il-familja lura. Inkella ara sa ngħidlek ħanqatt tal-karti darba lejjem. Ma sorry kem ngħidlek ta'. Il-flettana madux hemm għax aħna biħejnieh ħabba Clark. Għalhekk, għalhekk madux hemm għax flok il-blokka tagħna hemm xi ħaġa oħra bin ieħor issa ta'. Ma jinteressanix, Ramon. Allora jiġi nagħmel inti. Ma sa nagħmel? Wara anti l-mepa, prova ġib permess jew xi ħaġa, jien ma jinteressanix. Ġimgħatej, jew fi round ġewlek tal-mepa f'ġimgħatej. Aħ, isma' inkul ma għamilt osservazzjoni ta'. Ġimgħatej, Ramon. Insomma, ġejja l-elezzjoni dal-waqt. Children. Taf tirranġa. Tlaqna. Good luck, mela pa. Spiċċa kollox, ċal! Kollox spiċċa dik żgur! Żgur, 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 ma se taċċetta lura! Imma żgur minn dal-qalfi! Le? Żgur, ċert! Ejwa ċal ja ħażma, smajta jinbudneja stess, jekk ma jġibilix il-flat lura, daqshekk jista' jagħlaq il-kotba jqatta' l-karti kollha m'għandek ċans 100% żgur, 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 żgur m'għandux ċans. Grazzi ħafna tal-kuraġġ, Clark! Proset, Clark, eh? Għal inti ma six problema biex issib ġob ġdid wieħed minn dawk tal-helplines tagħmel kuraġġ in-nisa. Mela hija sirpi! Ħanifku fl-ixkun champagne mit-tajbin u niċċelebraw! Niċċelebraw? Mhux qed taraw li niċċelebraw! X'niċċelebraw? Ma tiċċelebrax għadek kif ħliss minn kulxi fis bħal dak! Ilek iġġorru għamlu kollu! Anzi! Kieku minnek mort naqta l-biljetti għal-Ibiza u mhux biċċajt itnejlek ma jkun hemm x'tifla li ma. Ċal, ċal ja ħasra m'intix tara li m'għandux moħħ. Ċal jien ja ħasra spiċċajt bla flus ta'. Bla flus, bla mara, bla tfal xejn. Bla futur prattikament. Daħħa Clark, please! Clark bis-serjetà tnejlek, ara se tagħmel, ara kif tagħmel, jiena rrid il-flus lura biex neġeli xi dar ir-rosi! Lura x'ħa naqbad nagħmel, m'għandix idea sejf, ma nafx. Imbasta, imma biex inħafru bunker taħt il-flezz hemmhekk kellna ħafna dejjar, ħafru bunker għalinna biex iltaqgħu ma' missierek għalinna da, mela, mur fittex, ara xejn minn flok il-flezz illum, hemm villa! Kollox taħtejn aħna, lo bleġej! Mela dak li jiena żvinturat! Ġenju, Wendy, ġenju ta' vera, għalegħi, ġenju ta' vera! Ġenni ideja brillanti u missieri stess ħajjena, bota u semin, ġenju! Taf xini wahda mill-aktar affarijiet li nimissja minn dusinna fatati? Li namil daqxej make-up, imbiddel xari, nixtif titwejjeċ, ek neħu xsipli l-nifsi biex forsi nidar aħjaru. Mda titlef xejt għamminni. Skużi! L-aħbarijiet, qalbi, minn qed titlef xejn, l-aħbarijiet tal-lum, tal-biera, tas-senilu, kollox jistgħu baqa'. Skużi ta', qed tipprova tagħmilha tal-ħelu, għax jiena naf x'li tfisser ta'. Pa! Pa! Hi, ta'
Clark. Daħġi għamelaw. Ja Clark, fejjad. Ejja, Ludovico. Mura l-gejbel. Ejja, iġri. Ma taħrax, mejmel, daħk. Frott l-indiskrezzjoni. Ta' marti ma' ġardinar. Ġamaj. Kufjad Carmel. Papa. Mela stennini għaw, għamur għalek jien, all right? U għarra li ma jġri li luċej, ok? Fej sira, tuħ! Ma, kiddit ninaħmer jien? U ma tarax, ti kredi di essere? Inti ma minn xsib li qed titkellem għaw, eh? Ġamaj! U wara jien u kol fatat nistaħba. Mio padre kien qed iservi lil dan il-pajjiż. Meta missierijietkom kienu għadhom qed jiġbru l-fdalijiet tal-bejjem, qed tifhem. Nibża, min jien nibża minnek. Ha! Nerġa' ngħidlek. Jien jekk qatt jiġi l-mument li kolli nagħti ħajti għall-kredo tiegħi inkun minn ta' quddiem biex nieħu l-forka, qed tifhem. Isejħuli Carmelo Arancini. U jiena ngħidilhom preżente! U ħanejdlek, minn tix sert impressjonani ta' billi qed tolli leħnek? Għajdilhom amore, għajdilhom! U ma tarax kont ki kredi di parlare! Ma fejjad! Ha' missieret! Fej pajtu intom! Imsarni li m'għandix ġibtuhom l-bsajja! Mela issa jimpultak? Assolutament le! Imma Carmelo bnidem rasu sħuna u ma tiċċej biex jaqbad pistola u jispara lo sutil u jina marriċ dem fuq tapiti ġdid. Għalek biss. Ejja, Gabe, xa t-istenna? Kelmu! Ejva bilħa, għax minn mindu tal-qet Amelia minn maħna għaqta minn ħal poteri kolla li kella? U Gladys. Ejva, għax minn mindu sar jiffansi għam isterem, sar jiti għada kollu li tixtieq. Preferenzi u pjaċiri, man. Imma msomma daw l-affarijiet, imdorjien bihom aħna l-Maltin, mhux hekk? Pa, kellimni! Papa, kellimni! Aw, ibni! Aw, pa, orrajt jew! U msomma, mejjed kont u mejjed għadni. Ejva bilħa, em ibni, ma tistax tibqa' hawnhekk, tax jekk jiġi Carmelo u jaqbdek dak meġnun ta' vera ma. Ma frajtu l-ewwel. Isma' għandi bżonn għajnuna tiegħek. Għalik ibni, kollox, ħajdli. Għandi pjan f'moħħi, imma mingħajrek ma nistax iwedqu. Allura, qed jogħġbok innek hemmu żon. Oh, kemmu relaxing dajem. Isma, jipportani ħu slice pizza li nħares leja. Ui, warranġa. Ajma, il-diġabu fuq il-front cover l-Angel House. Isma, l-dik kontettila jien, qed tilaq Angie hi, l-upstyles ma jixirqulekx. Ma tgħidx tgħidilha dajem. Dik infatti, jiena mill-tomla il-hair extensions xara twila biex kun tista' taħbi dak il-witch kraħlanda. U jew imni ngħidwa kif inimniher bħal dak diffiċli tattieħe. U taw tat-television kollha l-istess hi. Sidru fuq il-television iħossuhom li saru xi ħaġa jekk għax jidhru dik il-kaxxa hekk ommi ma mbagħad hemm dik. Min dajjen hi. Kemm ma niflaħix. Ommi ma kemm ma niflaħix u kemmi kera mbagħad. Ebigail Mallija hi. Ma taf li dik laqas biss iġibula profile taħ, taf x'inhu profile iġibhom il-ġenba x'għandha biċċa taħ. Ommi ma kbir. Somma qed nikdeb darba ġabuha u dak il-biċċa li għandha ħariġ li mid-DVD player. Kien kien fobrok. Attrajt Mara Sofija bħal dik. Isma' ieħor. Mhux bil-fatt dik raġel ta' dik mhux mara. Nallu xi ġmilta. Għal dak naqallu ma nafx nażel bejn mara u raġel jiena. Bon bla suf, hi. Bla suf, is-suf inħallih fuq. Ejwa, ejwa mara, stiħnof s-ċans ħatara kif iġi bomlok il-ġwienaħ kjupidu. Għall-informazzjoni tijak, Gladys, il-ġwienaħ tijak kriptom meta mittin. Liftu daqsek, issa ħana mill il-laser jina, il-waxing sari weġġani wis. Mestem, Carmelo jdej u s-suf, taġi fi kollu xikol dinnek, juħabbu iċu. Simmur namlu flinkin. Oh, nitħajjar tajjina. Carmelo Arancini, presente. Hello. Hello, Sur Arancini, please. Jienu, ah? Minin ti prego? Hello, jena Clark, tiftakarni? Nejtlek il-verità le, ta? Mi dispiace. Ma jiftakarni, xta, xan għamlu? Mux tegħu minin, mux għaf, jajjaj! Ta, Clark! Mine, mamore. Ċertu Clark?
Clark? Ara vera ma taħmlux, ommu, mela bissemmitu Clark? Ħaldini, ħaldiglu. Clark, amore, dak li biħinna l-post, mela ma tiftakarx. Jo, jiexu tuħt l-ardu. Taħt l-ardu? Sewa, Iva, issa qed niftakrek, kif inti Clark? Tajjeb, tajjeb, sissa tajjeb, insomma, għaddejjenu, nġildu mal-ħajja s-soltu. Kemm sempre, ux. Isma, sora Rancini. Xtaqt niġi nagħmel meeting, miegħek, please, għandi proposta, xtaqt ngħidilek. Ejj, tilu ħatala x'aħseb, ejj. Stra ja Monik, kalma naqra, ħaġġennu. Ejj, ġennen. Ħan iġġennen jien, mela, oh. Monik kontra? Jien u int? Mela, le qalbi, e meta? Meta trid, oh, meta trid, mill-iktar fis possibbli, ma dejjem ħin li kun tajjeb għalik imma. Issa? Imbarru, issejlu, issa. Illa l-affarijiet il-kramon, imbarru meta jkun komdu. Komdu, komdu, li jattrani komdu? Taħal fej minix komdu jena? Għabba l-boyfriend tijak, u għabba... Għabba nibiru, taħal għallini, issa. Xak, laxħar, oh, questa la għallini, kanarra. Xċar, amore? Non so, naħseb għandhom xie kelp. Għandhom dogi, infer nħobbom id-dogi. Sasix tibta kelp għandu, hi. Daj muxi, sasix dog. Manuel. Mux vera jew! Kwekta ra ħallini! Pronto, Clark, għadek hemm? Ej, viva għadni, għadni, sorra Rancini! Jien id-dar, jiet, tridu tiġu issa? Issa? Issa, ej, viva, dal-waġġa jimmela, ta? Grazzi, grazzi, ciao, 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 ciao! Istrin għallin għan it-kallem! Forlem! Ġej saw, amore? Għandu bżon nikellimni għal, għan il-taqamijom għal-għajr. Għallek fuq xiex. Tazi da' uomini, il-biznis naħseb. Mux affarijiet ta' n-nisa, et-tifem. X'għal dak ma naħmlux? Xi tittejt kontra n-nisa jentu? Isma, jiena m'għandi xejn kontra n-nisa. I love them. I simply love them all. Iħu għan qed time, ovvjament. Joqbillek. Sewa, iduli, sono tutto orecchie. Jgħidlu, Clark, jgħidlu. Wej, għarra, jta' okki. Jgħidlek. Għarra, sora Rancini, il-proposta li ser namlu lek għandha tkun opportunità għalina kollha biex naqalaw kemm xi flus. Karissima, naħseb illi għandek il-laġġ u xekk. Ħan ġib lek drink. Jien nieħu drink ukoll jekk ma jpurtax. Kapti laġġ. Pronto, kuċina. Is-sena mlilkom, te, kafe, jew xi drink aktar robusto, xi whisky. Nieħu ta' xi whisky jekk daqshekk. Te, grazzi. Gable, skur taf x'għandek tagħmel, mhux veru. Ej, viva, ġaftem kollox ma' Clark jena, issa ma lejtejn is-senja n-nidher ma. Tnejn te u whisky jekk jogħġbok. Mill-kabor ta' fuq, Iva. Trid fema kollox. Ixini mara, miskina. Sewa, kontu sit kelmuni fuq dik il-proposta. Mela, il-proposta tagħna hi. Haunted house! Haunted house! Eżatt, ġifieri, naqbdu l-villa u narmawha tipo tal-Halloween, qed tifhem speċi tal-Halloween. Tiri mqattajn kobweb żwej. U nġibuha fera tidher abbandunata u mbagħad ngħidu l-fatati. Sant wanel, sant! Stenna, ħajtik is-sinjal Clark. Sten, minuta. Il-villa? Din il-villa? Il-villa tiegħi? Iva, Iva, sora Rancini. Mbagħad nirreklamawha bħala l-iktar post tal-biża' li għandna f'Malta. It-tielet l-aktar post tal-biża' f'Malta, qed tifhem. Għax l-ewwel hemm il-kju tal-liċenzi fit-Transport Malta. U t-tieni hemm dak il-kruwa ta' Parlament is-guva tal-ħamim, qed tifhem. U ħanejlek, jixir ilhom guva tal-ħamim għax kif igemgmu qatt ma jsir xejn ma jagħmlux. Come on, look at me. Oh, come on, look at me. Questa ventata. Vera tad-Dinja. Vera tad-Dinja. Le. Le. Jie dispiaċini. Fil-waqt li inapprezza l-offerta ta'kom. Naħseb illi
L-idea ta'kom għanda sustanza daqs il-PN u l-PL f'daqqa. Jiġifieri xejn. L-ewwel nett, jiena m'inhiex lest illi niftaħ il-mio domiċilju għall-marmalja Maltija. Ma tarax. Mbagħad, wara kollox, ħwejja sinjuri. Fatati? Min tridu jemmen bil-fatati? Le, nifmek, nifmek, sor Arancini. Jiġifieri tifhmu, titfhemu, mhux tifhmu. Oh, kieħal bidejja. Nifmek imbagħad wara kollox min għad fadal li jemmen bil-fatati, mhux hekk? Ejja, lest kellek. Issa kompletament, sor Arancini. Imma li kieku ikollintik prova li l-fatati verament jeżistu. Tasal tbiddel l-opinjoni tiegħek? Wow, man! Ifhem. Ti min fejġiet? Ti ġdida? Drinks dulce. Grazzi, kara. Il-whisky għas-sinjur. Kustusa la nostra April-ux. Il-lumbrit. Għazilta jien. Ovvjament, minar ma konsultajt mal-mara. Kemmu ħellu, tajtib. Tista tmur bellissima. Stan, Stan, fej zejra, man! Gable! Gable! Fejnin, Gable! Koqet najdlek li nistantik prova li l-fatati verament jeżistu. Prova? Xi prova? Pa? Pa? Issa pa? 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 Hazil tajin. Ma konsultajċ mal-mara. Kemma nifil-ħus. Jukke kummu xaxan dibżon nil-ħus. Tlaqt minnaw. Wow, man! Wow! Double wow! Triple wow, man, xmaradik! Ara, jina accettajt illi niltaqa' ma'kom u nismakom. Imma issa naħseb illi aħjar tmorru. Stenna, stenna minuta, pa! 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 Idrilna issa, pa! Pa! Hello! Deċeduti! Deċeduti, please, ejjaw, għawek, deċeduti, please, ejjaw! Hello! Dal-waqt jiġi ta' testen? Hello, deċeduti! Ma kif, Nejdlek jien kif? Għax il-fatati ma jeżistux? U intom imġienen? Adesso, per favore, itilqu lil-barra! Ma nistax nifhem. Please, jew Arancina, please! Arancini! Please, laċini! Please! Itlaqni minnu fih! Wej, ramo, omminem! Għalluni, jintaw! Għalluni, kolla t-torta, ħo, jizbicċaj bladar! Ħrad, flusi kolla! Il-mara għad itlaqni, ġej mandi! Please, jew Arancina! Imma naħdem miegħek, please, ma fadalli, ġej fajdi, please! Itlaqni! Lek itlaqni! Itlaqni! L-idea taħħom kienet, taħħom kienet, jina, jina mandiċ naqsam, u maħarġu bija, jina jgħataw b'kombinazzjoni. Please, signor Arancina, għara għadem miegħek, għara, jina naf nisboħ, naf imbajjat, naf taħsel l-art, naf kena d-dilek il-wajġ vera kulli, naf l-għadem kulli vera, però se taqqa xarek, namil l-għadem d-dritt, please, tkeċi. Isma l-informazzjoni tijak, aħna fl-istess silma tijak, Edin, l-aħħar flus li kien fadal li qsamtom bejnietna biex nibnu l-banker meħabba l-kometa Errida. L-unika kometa Errida hija int u l-kurjata tiegħi, fimt, intom il-kometa Errida. Xiex! Keċijom? Ejja, keċijom? Keċijom? Itilqu lil-barra? Fori? Adesso? Fori? Sorry, sorry, le, le, dak vizzju tiegħi. April. April, kemmu isem sabiħ? Et inħoss qalbi tħabba d-daqsa bufer, man. Uff, tiddar ma tispiċċa qatt. Rida tad-duċe. Ole. Gable! Ah, Antoinette. Gable, fejn qiegħed? Antoinette. Antoinette!
Ej, naf, man, na xaqta. Memx iktar xinajt. Emma t-toni tort xbieb u ejja, man, tifla bħal dik. April, man. U kem għandi sema sabiħux? April. Għax April, zmin il-rabbija, man, meta jiftħu l-fjuri u r-raba t-ġeddet. U intom tafu kem inħossni jadħom għalp il-fjuri u l-ħaxix, muxek? Perfetta għalija. Bdejt inqatta kull ċans li kelli magħha. Ma stajtx naqlajnejha minn fuq, amen. Uwa u intom tafu li fi żmieni bil-frilaf u hekk. Ma n-nisa ħeq ifhem xiftit tal-esperjenza kelli hux. Imma vera nies, eh? Ma din ma stajtx nifhem kellha xi ħaġa speċjali. Qatt ma ħassejtni hekk. Imbagħad fl-aħħar skoprejt kienet għax lejl minnhom. Meskina kienu għed jahelbuħa. Propja Cinderella kienet qisha l-fjura tiegħi. Għax hekk lajtiela jien. My April Flower. Xogħol biss. U ma tgħidx li kien hemm biss biex is-sefter? Ebbelħa, xin sejt najdilkom. Carmelo mhux bla qalb u Ramon ix-xogħol li xtaq kien sabu. Tixraqlu ta' penguin li sur pollakko. Insomma, koqgħet ngħidilkom fuq April. Għax April kellha sigriet. Kienet qisha Cinderella fil-għodu ikollha tobdi u tistinka man. Imma mbagħad fil-għaxija. Fil-għaxija. Oh, in, tal-proper, waqaf kollox, man! In, tal-aħdar, ugly, lejla ketnejt, malaqat marajt marajew! Kiku minnek sinjura norbotlu kullar maħon u għanejlek. Tal-projector tija daċxej fast forward il-bicċa u paċenzja. Alright, nistaw inkomplu. Free love, man! Oh, u għen tal-aħdar. Għajna jafuwek. Għax April bil-lejl kienet qasqat buħat amnuni, man. April kienet hippie, man. Hippie bħali mhux perfetta għalija jew. Problema waħda żgħira biss kien hemm. Jiena mejjet, man. Aw, il-kelma ġibek, għax ħaj iktar minn ħafna t-taparsi ħajjin li jgħu. Imma tifmuni xirrit ngħid mhux hekk. U ma tista' tagħmel xejn mhux hekk. Xi trid tagħmel? U l-ħaġa bdiet kidni ta' vera. Għax iktar ma jmur iktar bdejt naqan love, man. U bdejt insir xi ħaġa li qatt ma kont qabel. Għajjur u possessiv. U l-free love tar barra mit-tieqa, man. ċentom tamlu għaw, weja, bżowl il-barra, għatta maħmuġin, ejja, barra. Teċ lilu, noċi folo fu venire, uġi minna pa Manuel. O weja, mux kamentu għada għatajn. Isma Gabe, kem tin sajnta? Mela għan sejt li jinkon salli ftek il-marra, meta konna t-nasar? Kontra qalbu, ma salli filek. Mandux jaqsam, ejja, mandux jaqsam, kulħab barra, barra, ejja. Ma nafx ħana għamel, girls. Imma, April, mux ta' Clark. Jadek Marċ. Ej, ma Gladys, dik jisema May, mux Marċ, May. Uwija, ma nistax nuħuż bħalbik. U għax l-oħrajn ukoll moħħhom biex jarawha hekk. In the nude, taf kif? Ja, liġil kollha xorta, bla mistija. Ifimni, bejnietna. Il-tijak ma tanġen teħtortin, għara biex twekka ma tulħajtu,
Otwekkabek wara mewtu wkoll. Ċatwa d-dabtara. Ma jgħidu li x'ħan għamel. My heart is on fire. X'e tit tagħmel hi mhux taqbadu titħlilha. Imma jiena mejjem. Appuntu. Imma għandek il-poteri le? Mela qbad dak il-fraction minn moħħok li baqalek li ma sallekx dukħan. U wara kif tagħmel wit ħlilha mejjet. Kollox jien irrid ngħidlu. Gladys kella raġun, wara kollox minn qatt qal li trid tkun ħaj biex tħobb. L-imħabba m'għandix konfini, ara Romeo u Giulietta. X'għandu x'jaqsam ninni, dawk kienu jħabbu qabel ma mietu. Ma anke dopu li mietu, baqgħu jinabbu u għadhom feliċissimi sallu. Dawa! Qed taqtgħu lil-fil man! Skużami, Gable. Aziza April. Ent lili ma tafnix, imma jenna flilek. U nistanajt li mill-ewwel darba li l-maħtek, qalbi donna reġed ditħabbad. Meta l-ħafna snin kienet siegta. Mejta tista' tgħid. Ma rridx naħsdek u ma rridekx tieħu l-impressjoni li jien xi kiesaħ, jew forsi li nħobb naġġel l-affarijiet. Anzi, pjuttost sħabi jgħiduli li nieħu kollox bil-lajma. Go slow, man! Ma jien tgħallimt li fil-ħajja. Anke fil-mewt, man. Meta tiġik l-opportunità, ma tistax tħallija taħrablek. Għalhekk nixtieq insir nafek. Aħjar, sa ma niltaqgħu nikkuntenta ruħi niktiblek din litra. Dejjem tiegħek. Uħeja għabil maċċen tiktif. Peace. U love. Gable. Gable. Oġbita li tramen. Min dakinar bdejt nikt bila ħafnik ta' ritri u poeziji. Un po' ġila l-fjuri u kol, man, nikt bila stejer ta' praspar li konta għamilt me ta' konta għadna ħaj. Kjem nieħu gos nara titħa. Lejl wara liħor kontet inħossna ners u aktar lej xurxin. Imbagħad fl-aħħar ħassejt li kien wasal iż-żmien li nagħmel il-move tiegħi u fl-aħħar itra saqsejta biex niltaqgħu. Għada fejn is-siġra? Taħt is-siġra l-kbira l-għada f'nofs il-lejl. Bejnietna qed tilha tilbes ta' ħippi għax vera toġobni hekk. Gladys, għada li jemma dal-wad kun għawek. Issa Gladys, bye, ciao. Bye, bye, jien ħanġib il-pokporn għan għarakom. X-pokporn ma tarax ħaħtu għattarana l-lum l-ewel dejt jew. Għerrit noħadna għahdi maħħaw. Maċċarta għahedkom ħatkunu, mela ħatkunu għattaraw nien uġġo s-sġra? Iwa li għed, ta' uġġo s-sġra, Gladys, man. Iwa morin ta' għamaleli jew maċiċċo. Ħi kif ġbajt li ħadd ma jgridni miegħu għax jgħidu li mpalla ħafna. Issa jien mpalla ħafna, għajt idrit. Min int? U wejja noqotaw, wejja, wejja. Gladys ja ħasra, ma tistax noqotaw. Biżejjed jiena ċitat kif qiegħed. U mbagħad ngħidlek wara x'ikun ġara. Mur Gladys, please mur, please. Waslet Gladys, waslet iġri, iġri. Yes, ġejja. Mur, ħallek billi ġejja, mur inħeba. Le, mhux se mur hawn noqgħod hi, hawn noqgħod. Mur fejlu kopiku. Qalbi li tħabbad biss' għalik ħabbritni li kont qiegħed tħossok waħdek Gladys. Għalhekk smajt il-karba tijak mill-abissi skuri tal-univers. Tlaqt kollox u ġejt niġri għandek. Ożollem, maċen ħawlek għalek! Gladys! Gladys!
Gladys! Gladys, stannini! Gable? Eva, jenu. Kod nafli. Jenu l-nibix. Naħseb aħjar tibdinti. Le, ok, bdint. U le, ladies first, jgħidux. Gentlemen before. Wara kollox intrid tiltaqa' miegħi. Eva, vera. Mala, minn fejn se nibda? Għax ma tibdix bilju toħroġ minn hemmhekk, ħanarak. Ifhem, Iva, fuqek rid tinkellmek, għax jiena m'iniex dak li qed taħseb int, fis-sens li. Intej taf x'naħseb jien. Ifhem wara kollox jien naħseb li naf ħafna fuqek mill-litri u l-poeżiji. Iva, vera, taf ħafna. Ma ma tafx kollox. U nibża li jekk ngħidlek il-verità. Imbezzak u jispiċċa kollox qabel ma jkun beda. Nibża minnek. Għaliex? Minn tixxi sajkux. Tfittex tfajlit innoċenti tiltaqa' magħhom fil-ġnien u tagħmel bihom li trid? Kemm għandek tfajlit mitfunin taħt il-villa? Propjament fuq hekk rid ngħidlek. X'inhu? Le, stenna, fimt ħażin, mhux hekk rid ngħidlek, le. Għax ifhem, jiena m'iniex propjament raġel. Ettifeq, ċoħe, jena raġel, tajjeb, imma... Ettitlifni ta? Ara, mela, qabel, għawek kien il-palazzo tal-baruni de Fonseca Torreggiani Gomez. Ma nafx jek tafx. Għajdli, Carmelo ma jaqafx iftaħan, għax dan u l-palazzo tal-baruni de Fonseca Torreggiani Gomez, u għalik bnejt id-domiċili u tijajawn. Il-vera niggustak meta toqgħod timitaħ. U mbagħad meta tkun qed titkellem waħdek f'kamartek, ikolli jab titnidirlek u nagħnqek mi. Int fejn taf li nitke. Sten. Tidirli. Iva, hekk qed nipprova ngħidlek. Imma ma rridekx tibża minni, okej? Jena minix raġel, ħaj, jen fatat. Fatat? Ċifiri ruħ? Eva, ruħ. Għanzi, ħadde taħjar mill-ħsib tiena. Rosi. Mhux bil-fors daqqa bħal dik, man. Int. Għadim mxħol ma kienet. Int fatat. Iva, mux ekket lek. Kod nafli ħad ibza minni. Haq Gladys. Gladys minni. Fatat iħor, teħx għawek. Msomma teħx, il-kelma ġibekux. Il-villa mimlija bina. Bil-fatati?
Ejja, mela. Issa mhux titlaq tiġrita għax beżajtek, għax ma nissapportix ma narakx. Jekk trid ma nidirlekx iktar u qas ittrima niktiblek. Basta nkun nista' narak. Wow, man. Fatat. Mura rani noħroġ ma' fatat. Toħroġ ma' fatat? Cool. Tal-ġen. Tal-ġen? Għallek, jiena battom jixxejru, nitmej li juma, kem lil-May u kem lil-Clark. Wissa, kem li naħdem ma' Sinjur Arancina, inħosni konfidenti, bittost ċert li 50 żmien ħankun kapaċi infaddal biżejjed flus għad-deposit għal-post. Bil-paga ta' seftur. Maċċordomek jaġbok, is-Sinjur Arancina jinsisti li nissejja Maġordomo. Rosie? Toġbog l-uniformi? Oh, please, don't change the subject, mister. U wint, gerbe bil-sienek. Stick it back into your mouth. And for goodness sake, stop drooling all over my floor. Sorry, mother. Allora, Ramon. We were saying? Il-paga? Il-paga, Ramon. Ġimatej, biex nixtru dar, please! Imma jiz! Imma jina, tamma jina tnamal mill-nista, vera? Promise. How sweet! Thank you. Imma dik il-problema, Ramon. Int dejjem tamal mill-nista. It's a pity, li fil-verita ma taf tamal xejn. Now please, get out of my house, Ramon. Meta jkollok il-flus, if ever. Forsi nerġgħu nitkellmu. Now skużawni, it's time for my beauty sleep. I don't think I need to show you the door, Rux. Għandek biżejjed prattika dal-aħħar tiftaħ u talaq il-bibin. Sur meġġer ġemew. Immu? Issa. Bye, Rosie. Bye, Ramon. Bye, Ramon. Bye. Rosie. Bye. Bye. Carmelo, oh, habib. Għajat l-wahda għan kelmu. U minn nejdu li jintom? Ejlu għu Marija li t-kelmu. Issa. Mistenna wahdak, ja ġabka. Somma, bilmu. Marija li ma stanna l-ħazzi, bita. Dranko. Ejaddom il-bima. Ara tħanajdlek mustaċċun. Eh? Mustaċċun. Mustaċċun. Jekk mut ħatoħodni it-tattet fej Tur Carmelo, terinħolli l-bima u hawnhekk idibu rebut. Il-bima? Il-bima tgħidu Carmelo. Alright, ejjo, please. What happened? Tur Arantini. Presente. Jina mandit hint naħli. U minn-mindu Carlo debattitta fottini waqqaf li l-programm minimittu buwa liħ. Il-patentja tiegħi taret ħafna. Betti għalment maniet li jippruvaw jgħaddu d-min bija. Le assicuro, Mariella. Illi ma kelli lebda intenzjoni.
titkellimt jekk ma nitbidlek tliet paga. Kont qed ngħidlek, il-patentja tiegħi hija qatira ħafna, però tal-bott hija ferm u ferm iqtar minn tiegħi. Għalhekk batitni hawn illum bit nitbrila lura l-flut illi kienet telfitek, l-tet flut illi inti għamilta tal-galantom tinjurun mut-tattun u mortitti din id-dar. Irridu flutna lura, Carmelo. Itta! Nofrukom xi ħaġa? Inti tiħad kelmek, Pudil. Xi, karissima. Innon ti preoccupare, Mariella. Inħalsek mal-ewwel opportunità. Għandek tarejn. Mbagħad mut jinnidi, jidu Dranko u l-bima. Summa bħal dik, mhux għarejn impossibbli. Irrabon, x'qed tagħmilgħu? Mur postok ja ġaħan! Aspetta, aspetta. Xarejn. Biżejjed xarejn. Tarejn, Carmelo. Tarejn. Se nagħmlu, amore? Impossibbli. Taw kif fu skolla? X'nagħmlu? Nbijaw kull manna u naħarbu? Zitta, donna! Ma nistax naħseb daġġek ġifoku kollu tiegħek ġo moħħi. Wieta! Ma Carmelo! Jew forsi nbih il-ġojjelli u l-pellicċe. Jew inkella noħroġ naħdem. Mamma mia! No! Quello no! Carmelo, se nagħmlu? Pronto, Clark? Għandi bżonn inkellmek. Jekk possibbli anch'issa? X'qed tagħmlu inti ma? Mhux affarijiet. Mhux int Mari xi kollok x'taqsam magħna? Għall-informazzjoni tiegħek għadu kif ċemplilna s-sur Aranċini u xtaq jarana. Ġifieri ċempillilkom? Jixirqulek it-tails, Ramon. Issa mur ferfer dembek u għajdlu s-sur Carmelo li mistednin tiegħu qegħdin hawn. Pa, enta wieħed. Aw, ibni alright man, kemm m'għandi xi ngħidlek. Aw, pa, iva alright aħna. Isma' xi ġralek id-darba l-oħra. Vera, Gabe, taf kif għottejtilna kollu. Iva naf man, imma waqgħajt in love, iltqajt ma' tfajla u ħasritni man. Sabiħa vera ta' isha' mejt tiegħek. Imma kemm miżbaħ. Ej. Aw, Ramon, alright man! Għalilkom il-Sinjur Aranċina tistaw taddu. Warajja. Warajja. Maġġordomo. Insomma, issa tafu kollox. L-idea tagħkom ridikola kemm hija ridikola hija l-unika speranza. Mariella tfaxxew taxar. Dik tagħmilha mis-suqa għall-istess waħda tgħid? La medesima. Allura, ejlu Clark, x'għandek magħhok? Ħanorik. Pa!
Pa? Weja, fleta. Pa, idil li azra man! Mordacci, dak xinu? Minu, propjament, dak Gable, missieri. Pa, nishtiq nlaqgħek ma' Mr. u Mrs. Arancini. Oh, all right, man! Dicky, Dicky, ħallaqgħek, ħallaqgħek, April. Clark, din April tiegħi. Clark u May. May Clark April. Għandi pieċir. Smajt ħafna fuqkom. May u Clark. Ekku. Smajna fuq vera. Siamo salvi. Amore, siamo salvi. Ser namlu kemm xi flus. Inżommu d-dar u neħilsu minn Mariella u Grace. Siamo salvi. Salvi! Maġġor Duomo. Siamo salvi! Siamo salvi! Siamo salvi! Salvi! Siamo salvi! Siamo salvi! Siamo salvi! Siamo salvi! Non siamo salvi! Non siamo salvi! Siamo salvi! Mux tal-ġen jew! X'mara ta' klass! Jien laqgħet lil Carmelo u lil Stefni ma' sħabi. Inti eżattament min inti jiġifieri? Ma' parolli, Ludovico da Fonseca da Rivjani Gomez. U ovvja tistgħu tobsru kemm ħadu gost Antoinette, Ludovico u Ciccio. U għaw anke l-elita! Bitgergir kollu kien kontent. Għax donna Stefni kienet iffansjatu. Maqsejt ma tiflax di donna. Sadattant May u April kienu donnom saru l-akbar ħbib. BFFs. Dikal mitjeli April. Bdew jiltaqgħu għall-kafejiet u jmorru shopping flimkien. U sadattant, il-ħabib tagħna Ramon kien qed jiffaċċja sitwazzjoni miskin. Mhux inti għattilna meta xtabbinna. Għandha raġuni, meta Carmelo kettċina l-barra, int pratikament radejtna Ramon, eh? Issa trid iddawwar kollox allura. Imma din kienet l-idea tiegħi wkoll. Skużi, l-idea ta' Clark kienet Ramon. L-idea tiegħi wkoll. L-idea ta' Clark kienet ma rizzaltet le. U sabejna fien inti kulma qatt tagħmel tikkun tolfu u tippanikja. Issa trid tidħol fija. Assej intajjeb. Iżikx baħħar tal-bnat sifi. Wara kollox inti kulma smajtek tajt. Kettju minn daw it-tnejn, ma nix lambu minn daw it-tnejn. Idea stupida. Jien m'għandix naqta. Stenna ġifieri, jien. Jien moħan iħu xejn. Issa ħodt salze. U fuq kollox issa m'għandek xogħolok. Konna wasalna għall-ewwel darba fl-istorja tal-umanità ħajjin u mejtin kien sejr nexxielhom jaħdmu flimkien.
xe? Damu s-suppost il-mistriħ ta' dejjem int u int t-tibatni għaxxol. Marriċ insija hi. Oh, ja, Gladys, please, man. Wahda minix xallaxa u l-fatat l-oħra ħadd minnhom ma jaf jidher, man. Bil-fors irridu ngħinu hom aħna. Ja, Gladys, please, please. Paċ teqret? Etlek le, le u le. U issa ma tarax li jimmux sanejn il-dak li merri Ramon u l-dik li mġid ma mara Randu Rosie wara li qatlu l-Tony biex għarax ħati. Le, Gladys, ma, Ramon mux ħajkun fija. Wahdi, wahdi, Iva, wahdi. Ramon u Rosie mux ħajieħdu Penny, promise. Uwajja, Gladys, man, għal-Clark u għal-May, man. Għal-Marċ. Le, May ta' Clark, għaw, ħabibtek. Vordiri inti ċert? Li Ramon u dik il-kelba l-għandu mux se jihdu jugrop imġiddem? Iva, ċert, 100%, Gladys, man. Isma, inti mux minn dejjem ritkanta? Timmaġina, Gladys. Waħdek fuq il-palk. L-spotlight fuqek biss, Gladys. Tkun l-ewwel kantanta fatat fl-istorja tal-ħajjin u tal-mejtin, man. Is-Celine Dion tal-fatati. Iċ-Celine Dion tal-fatati. Iċ-Celine Dion tal-fatati. Ehe. Ehe. Don't wanna live all by myself anymore. Okay, okay, Gladys. Taiba, Taiba. Stasep. Hanamila, ta? Vera? Hanamila, għaxkina l-April namel kollox. Al-May, Gladys, al-May, man. Oh, iwa, fimtni al-Marċu. Iċ-Celine Dion tal-fatati. Iċ-Celine Dion tal-fatati. Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you. Go on. Kollox kien miexi skont il-pjanijiet. Malli l-kelma bdiet tiġri, in-nies bdew ġejjin. Gladys kienet waslet biex fl-aħħar bil-prattika kollha bdiet kanta daqsxejn aħjar. Daqsxejn aħjar. Aktar ma jmur aktar l-affarijiet kienu qed jidru promettenti, man. Il-biznis qabad f'daqqa u Carmelo u Clark kienu ferħanin se jtiru joddu l-Europs. Kif tajt, Gladys? Drin, drin! Dalek l-alarm, ja ġaħar! Oh, ma xoħ!
Ora vado l'arriva! Oh, Giot Raffi! Boom! Alla Jason New World! Alla Nara! Il-BFFs saru super BFFs, jew zbifs for short, kienu qegħdin jgħixu ħajja ta' reġini, man. Imsie kienet fajliet u Ramon jiġġieldu ma' kju għala Maltija. Qishom f'xil ħamsa ta' filgħodu quddiem xi supermarket biex jixtru xi barbecue bl-irħis u ifmuni. Eventualment il-kelma tanġriet. Il-waslet fej ma kellix tasal men. Ixta kif tbeżza nis, joħu. Ġinen! Attam ġinen, kol jamilkom, xkontru t-tasbu, ta' għafgħam għadli problemi jenfuq, ta' għafu xamiltu. Le, kol għatri t-għum famuż, għatri t-tider għazgur, għatri t-tider, jentom suppost ma jidrux, suppost. Tutħa. Dan! Marra pa' tavo, mitter! Suppost intanzi, profil bash! Tavo, xinu, profil bash! Bash! Le! Jissa ma' għadil sir famus! U jien, irrid nifaċa kollox! Jien! U lajna ħasla ta' vera, man! Owejja, Mr. L! Imma blajn una ta' Gladys, ma' lajri kalmajni. Owejja! Owejja! Għahu għem bobra, għala kem mu ta' bi! Għara ġej l-aeroplane! Open! Bravo! Gladys, saret star ta' vero, man! Allora, meta bdiet il-karriera tiegħek? Issa! Kien hemm xi ħadd li mmexxik fil-karriera. Kull ħadd trid ikun jaf min hi. X'tagħmel, xi tħobb tilbes, jekk tiekolx, u jekk tiekol x'tiekol, jekk torqodx, u jekk kellix xi wieħed. Dawn dal-bazzot kollha. Il-paparazzi ġennu. Ho paċenzja ħej, ersquna allura x'jena klastrafos. Xi saw xi ngħidi. Ersqu lura dan ħafna petazzi hawn. U meta reġgħet ġiet Mariella, Carmelo ħallasa sal-aħħar juro. Il-bima kellu jibqa' sajjem. Bħal Ramon. Għax f'dilbiċċa xogħol kollha, il-vera kanna kien bel-aħħar Ramon. Ngħidilkom il-verità, jien li trabbejt bil-free love u l-peace u l-make love not war, tħassartu miskin. Ija ħe, allura, miskin, Clark, il-raġel zbalja, o. Mux kolħati zbalja, anke jen zbaljajt u jem marraħax ħareċ. Kienet disprat, miskin. Għattajt li jenkon zbal? Ule, man, meċek, intrigal man dil-bambin, man. Hello. 50. Le, 50 kaxa, u mux iġibuli 48. Għaz 49, 50. Trid nispelli jelek? 50, uddumx. Kollox titfihmu ma xi ġennu kistrita. Ejwa, Clark, irrelaxjonara, man. Taw fejn għamilhom, Clark? Alright, Gable. Ha, alright, Ramon, man. Itfaħħom f'imkien hemm ferrokna. Imbagħad għoddhom. Ejwa men, nejnu ħnaqra jasra, m'intix tara kif inhu. Imqarkem kemm ikollu xi ħaġa biex iħallas id-deposit tal-flat. Ejja pa, ma ħaqqux hux. Ma li sa biċċans mill-ewwel dawar daru lejna. Imma. Imbagħad x'nagħmel jekk isir taf Gladys li jgħintu? Taqaf li mhix xogħol? Fejn trid issir taf u ejja Clark, il-flus mhumiex kollox ta'. Faċli tgħidha hemm. Xi ġifieri? Bilħaq Clark ċemplit lek mejt għax ma sabitekx. Ikollok xans ċempilla. Ej, okej, xans ċempilla.
Hoppa ċenzi, għamur l-estitaċ, daq t-rridu niftħu. Kompli. Min, ix narfek ta? Uwejja, men, iktar ma taqla flus, iktar qed taħdem. Jim bil-kontra nafa. Ettara, kem t-raġuna ħelu? Mela kif tridni nirraġuna, man? All the best things in life are free. Love, joy, u happiness, man. Pa, ma t-nix fil-sobajnijiet ta, zminijiet imbidlu. Imbidlu kif? Kollox, pa. Issa ma għadux tmin il-free love. Issa zmini xolla għanna ċans, u għanna reħ fil-poppa. Jena naħseb il-reħ f-moħu għijiet ibni. Għalix, pa. Da kollu għax ma narax l-affarijiet bħalek, isma' jien ma rridx inkun biċċa. Pa ja ħasra, qed nagħmlu suċċess. Imma x'qed nagħmlu ħażin? Ma tridx tkun biċċa xiex? Xejn, xejn, pa, xejn. Biċċa xiex? Ġardinar? Hekk kont se tgħid? Le, pa, fimtni ħażin. Li rrid ngħid kien. Ma tafx intajt ibni. Attent, għax iż-żerrija tattu fiha, qatt missessir l-arinġa. Imma jekk tiżraħħa f'ħamrija tajba, issaqqija bl-il-maġieri u ttija x-xemx se tiktu fiha tajba. Pa, fimtni ħażin. Pa. Hello. Ah, Carmelo, Iva, Heidi. All right, Gabriel. Ma naħsibx ta. Qed inħoss rasi qisha ping-pong ball. Ma nistax nikkonċentra. Da Clark strombla l-karma. Naf. Se jispiċċa ħażin dak it-tifel. Illum ma raftux fl-ewwel. Inkom hekk qaltli. Ma ħamadux l-istess. Kif? Fis-sens. F'dak is-sens. F'dak is-sens? Ħażin, man. Għax dak ibni u x'inhu demmu jbaqbaq bħali. Suppost solid as a rock, man. Gable, Clark li tisib triqtu wahdu u se jisma minħat. Pero għaw, ibneku taqtax qalbek. Kemman hobbok flower. Kollu għalxej. Kollu għalxej, jen utli, għalxej. Kejbir. Tifhem imma Gladys, issa nista' nagħmel kollox. Nista' nider, nista' miss, imma ma nistax nider u miss fl-istess ħin. Fimni? Ara, ħanu rik. Ħanu. Għan zaħru jitax għajħorġu lek il-molliti. Ej, bax xan għamil, ejni, please, Gladys, għajt. Issa jirġi didni namil lek, ħanini, għazna bxaqbad nejd lek sabiħin. Ejwa kif xat ma jistajajni. Għazlu da Vigo Antoinette. Issa dawk ilon fatat izmin, man. Suppost issa draw. Ejbis serjeta. Min taqżaniz il-videligo u l-Antoinette semmejt. Videligo irħama u xorta ruħi qalbi. Il-baronessa forsi, xie kultanti sparki għanaqra,
Imma vidi li għal batterija tija bila mejta ħiemiz minn id-dinosauri. Mentetajni xej, Gledis, eh? Iwe, maħanini jena, xe trid ninamillek? Mux kompleti pratika trid? Ara forsi tistax tkellem li waħda l-mister Emmajt. Forsi... Forsi jawweċ daqxie regolamenti u jtini daqqadini. Dak jawweċ irrit imma, jawweċ irrit dak li li jrit jawweċ mux regolamenti ħallini ta' mux bizzajet waħaltu u li l-aqqar darba. Lehi, le, u le. Xorob li l-abjad ta' moħħi għal li kemm iridni, kemm iħobni għal xejn ngħidlu li jinta tgħuni biss. Kompli pratika hi, kompli, mort għazzaħlu naqra oħra. Mal-arti, kjodbu. Iġifiri, daw ħalsu kollox, kif jistajkom? Iva, mit-telta, plit t-tatajt il-mid-grejt illi aħna mornemmek. Tawna dawk id-dew d-borot u daqtek u d-vera dranko għajdila. Ara, dak aħna mornemmek l-esti biex inkaxru kull-mem. Sintendi jinsubaja fuq il-grillu l-esti biex naħraqom kolla. Ma xej, kif wasalna mmek, poġġona bil-qeda u. Tafħuna flus fħoġorna, daqsek. Nejlek il-bima u għal ħażin għaġeb. Raħħa jħasra. Taqtaq bizlu dama. Jajħa. Guri. Bil-mod? Bil-mod. Boj. Kam minnu dak il-mowbar? Tijaj, sorry. Sorry, pensattilom biex jitful mobiles. Dal-imbira mobile qasja għavido. Taf kif? Għikunu jiriduk. Tfejtu, issa promis. Tfejtu. Mela, sew. Indbisseri ta' qalbi. Et tistidina. Xidina, għamil jekan kamit video. Naħteb dranko ma kont tfejtu taħt kiku ma jidot mute. Daħħa papagall! Turi! Mela, sewa l-ħalsu ħalsu u ma tant fadlina xin għajdu ġifiri għaltilkom Grace, grazzja ħafna jekk jġobkom intom uħiġin tiġbdu l-bib warajkom. Thank you. Welcome mission. Sewa, Grace għaltilkom dażgur il-commission. Għawn il-commission ta'kom. Grace tixtieq tkun taf jekk hemm xi problema. Le, ti problema, ma tarad li aħna kuntenti ħafna bil-committin, anke l-bima kuntentu d-vera bima. Isma' sabiħa. Mhux biex niġi bit-talking jew aktar ġifieri u bir-rispett kollu. Imma taħseb li forsi tkun tista' tgħid lil Grace x'nixtieqha tagħmel bieħda? Dranko! Sewwa mela aħna ntuha dawk iż-żewġ boros ħoxnin u mbagħad huma jiġu lura jtuna da. Tifhimni int Grace u sabi. Femitek sew. Grace però xtaqt tistaqsikom ukoll jekk tafux għaliex is-siment quick dry jissejjaħ quick. Dry. Ida, tkull li nafu għalfej għajdu l-u quick dry jittimen, dak parti minn tonna. Zomma, ta' marri l-qalbi, bir-rispet kollu. Le, għaf, dranko għat juqtuna, għed nibdaw li għovna t-security. Efe, ismari, għax, jiena, forse ma tax, jiena nimxi skont l-union. Ok, mela, itta daqtek. Udu bima. Les. Ok, thank you ħafna mit-telta, thank you ħafna mit-great, għanna kontenti bil-committin ta' d-bett, thank you. Ut, jiddejt il-kukit. Ma jiena ġibdaw il-kukit. Great, thank you ħafna, jekk tkun trini kem tibgħat limited fuq il-Facebook, ok? Ma jiena tbatti u tata, bye.
Għamilli lager, please. Inbat il-teftur ta' Carmelo? Le, muxin. Dgur jinta t-jien witman intiħt. Le, għandek zbal. Jina għandi wiċi komuni. Fatti għakkal marati għajtejli li għandi wiċi komuni. Wiċi komuni ħafna, specialment ma tanqaxxar il-laħja kun ħatejli li għandi wiċi komuni. Lager, please. It-tilija, men, it-tilija. Tajjeb li tuħu nifdbej kelma oħra rata, tifga. Tinkwita tejn, għat il-lumma jenħana millek tejn. Il-lumma daw bitni telebra jemmen. Titnajdlek etni telebra rat. Ejdli. Etni telebra, irredenja ti għajtet, għat qabditli. Għat itta daqtek, ma jittatikum, dak it-tol kollu u jħaltuni birratant. Kif jittajku? Nifmek, vera nifmek. Tamet għal-jom ifottuk. Il-fluttija kinti t-tiddilet għal-jom, t-kohdim tal-jom. Ejtlili, kem batejtin għandel basktijiet u niftaħ bibin u laqqas peni ma naqla. Tafli l-ideja, tal-haunted house tijaj kienet. Differenti jettajd li minn dawk il-flutt kolla ma tawk tejna għat jittħu. Mux tal-li jek? Tal-li kacċewnu, għacċtuni l-barra? Serqoni lili? Imma t-tabu kwitta, ma konti nkun jitta. Għad kiku għat emmel bi ma jaqtmilu maħad ma minn ditimum. Id-dinja jek t-tim tita ma t-tkun kwit. Għat n-niet jek t-tajdilom li jinti tapit, jitmaw ta' tapit. Għanti t-tamel, dak li jaqbel li l-eku. Mut vera, jittek tit jinn nket kitulom il-bi ma l-daw li t-mejnu bik. Għat jinta bidli t-bin n-nħara umbaf. Ma glitis, ma taħsibx li nleħni daqsxejn baax, xorta. Naħseb baqalek naqra sabiħa ta' biex tiġi tajba. Ħanorik jien kif ara hi, doqli. La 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 la. Rajta kif? X'taħseb? Ek, hi, ommi kemmint brava, isek il-barokka hi. Illa l-vera, takunu. Brava. Għax għatataj dint? Li ma taqtawx minn ġej iżurna. Mej! Joseph Muscat tal-Labor, żgur! Kważi, le. Ma l-wek kuxkiri? Le, bahar. Ejja, hija, laħħa! Basta tajtni qata! Mela, għadni kif kont fuq telefonata ma' segretarju personali ta' Steven Spielberger! Steven min Hamburger! The director? Yes, dear, the director! Waqta ħajt, uxin zommok, olissa, minu da hamburger, di bix maqati! Irna xieli, April man! Wow, man! Busa, ma Halloween! Ma nafx indoq, kikun toq il-kom taħat, ma Halloween, ma! Bħxina unek, jinsin, Minajr ebda dubju, l-istilla ta' Clark u sħabu kienet tiela. Welcome to the Arancina family. Da minu allora li ġej? Stephen Hamburger, xe direttur kbir. Hamburger jismu? Hey. Oh, hello, Mr. Spielberg. Bizzejet, donna. Bizzejet. My darling, I'm so, so excited. Ija, Framont. Kallu bżon jazinni, jahasla. Kallu bżon, forsi t-murt kanta bandohra. Ah, ġifjeri pajis. Gbir, t-murt pajis kanta. Jini t-ċalim dijon tal-fatati, ta? Ej, ma, t-leks. Arraġej. Isu klerifella. Mukra! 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 Naħseb ir-riħ barra menna raġaru kif ġiet.
Jena Clark, May. May. Hi, this is May, my girlfriend, yes. Mr. and Miss Arancini. Hi, how are you? Okay. Nice to meet you. Yachere. One life. You know, Glenn, hello. Hi. Hello. Carmelo. Carmelo Arancini. Ah, good morning. Yes, sir. Come on, come on, sir. Yes. Asħaq għamlu l-tapet l-aħmar kemm mukra. Id-direttur tal-film żdonnu l-villa oġbitu ħafna. U anke l-fatati oġbuh. Għandek minn nies ja ġeħam Malti. Looking out in the morning rain, I used to feel so uninspired. How? And when I knew I had to face another day. Oh, oh, it made me feel so tired. Before the day I met you, life was so unkind. But you're the key to my peace of mind. 'Cause you made Woman, Entra, Wind, Kara. You came along to claim me. I didn't know just what was wrong with me. Imma x'tagħmel ma daħalix me, kienet ħadd isparali. You. Happy, you me. Me. You made me. You. Beautiful. Hey, oh, hello, oh, Mr. Berger. Hello, hankanta le kohra, hey. Your face say yen. Ana. Beautiful. Hey. Magnificent. The camera, I love you. The camera, love you. You are star material, child. Star material! Oh, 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 brother. Khallik mel camera loves you star material. Ara, she's my shining star, all right? Uwaya, ma... Beautiful, yes, yes. Very, very beautiful, yes, sure. I like the rounds. Għax fettillek, din opportunità għalina kolla, jekk noġboħ ma tafx jista' jiġri. Jista' jiġri li jrita, ok, ma mhux b'April ti, amen. Ġifieri ħattel fiela. Ħattel fil-opportunità biex direttur bħal Spielberger jitfa' ħaġa fil-min tiegħu. Mhux hekk jew. Ngħidlek jien fejn irid jitfa'ha u x'tip ta' film irid jagħmel biha. Ejja. Fejn huma? Is-70s? Il-free love? Free love, man! Mbasta. X'għandu x'jaqsam? Le, m'għandu x'jaqsam. Mill-li jidher, mhux jien biss imbdilt pa. Ċek. Għaw, right flower. Irrit juħod nimija u Gable. Irrit din huusem ġodha l-film ġdijt li għajħdem fuq bħalissa. U inti trejt mur? Ovvja. Timmaġinani star Gable. Ta' Hollywood. Jien. Wow, meta kon sajra għnet il-ħolma ta' ħajti. Il-ħolma ta' ħajtek? Kem kon il-reċ ta' qoddim il-mera. Ifem bat meta kbirt qtajt qalbi u bx. Ovvja. As if.
Immissa dan u għawmen Steven Spielberger taf xettejt mux tal-ġen. Jej! Il-film ħajibdiħaw Malta, mbagħad ħamorru l-Amerika. U min ġej miegħek? Jien niġi miegħek? Mela, jiex ħammur nagħmel mingħajrek. Gejb. Issa x'se nagħmel? Issa sew. Ewwel mal dal purċinell m'iniex naf dah, jiġifieri. Ma, qed tarawha kemm kontenta. Jena ma nistax intelli fiela. Le, ma nistax. X'għandek, Gabriel? Xej, xe tridu jkolli. Insomma, sa sejra l-Amerika u jena ħajkolli nibqa' hawnhekk. X'inhu? Għaliex? Ara kif naqbad ngħidlek. Inħobbok ta' tifhimniex ħażin. Imma jena m'iniex bniedem tal-irbit. Free love, man. Fimni, naħseb fuq Lodovigo Antoinette u kol taqbadni d-deċa u kiex-kiexa bħart maġizmi kollu, nistħajilni polar bear mqaxxar f'nofsi x-xitwa fl-Alaska. Qed tifhimni? X'qed tipprova tgħid, Gabriel? Uwejja, April jasra, qed ngħidlek li m'iniex tarbit jiena. Issa? Issa m'intix tal-irbit wara li għamint minn kollox biex ħatni? Titlaqni, Gabriel? U le, nitilqek kelma kera. Nibqa' ħbieb, mhux hekk? Inti tmur l-Amerika u jien minn hawnhekk niktiblek u stand April! Ma x'istajt nagħmel? Jiena minn hawn ma nistax noħroġ. M'għedtilix qabel għax bżajt li nitlefa. Imma kieku għettila issa ma kienx tmur żgur. U rajtuha kemm kienet kuntenta. X'istajt nagħmel? Fil-kamra tiegħi oħroġ int. Iva, sawa. Ok. Kollok t-muru, sabiħa kem inħel wara hu gosta Bollywood. Ma, ibat li postcard, minja meċi. Ġo, għalti. Għara s-sirri għal Spielberg, ta' għalinju. Grazie di tutto, cara. Imra mon barra jistennik, għetti fern. Bye, għalti. Bye, sabiħa. Ibat li postcard. Leta. Passerà amico mio, conoscendi. Tu cos albet ta alla men posta. La flim possibilità ma che te cos ne men. Andek ragion, anin nehi.
كيف حسيتني إن ما تطلق لطوني يا عسرة؟ سيقضي لك هنيني تا سيقضي لك. قد ما نفتكروها زندق ساكن فيرا أمي سيقضي له تا السيد خوف الكبور باليومين ويا جاي جي جاي باللي ما فوق احنا الله صايم ولا ولا قالوا بزون يا عسرة اوي يا مستريل كيف ما يستا يصير شي عندك دعز دا باور اوي يا مشاجة يا كلاديس الرجل في قدان البونت او ما شاري فتاث يبقى في البوست في ميت مش متيهر ما نستاوش بدون نعملو اتشاتسيونيت ما ممشي موت كيف نعملو ارانجامنت ينو انت مستريل مستر ام اوه فين نفين كنت تنحسب اتفرس نحلك تغضني هوليدي شمكين جيبا وهدنا ينو وينت وهدنا؟ اهي ونماجنا ايانا من نهاتي اي يريد نرجع شي حاجة لقيبي ايه سنتندي مسكينو بش امور نقرا في الجون ما نستاش اتستاش اوه اوهي يا مستريل امنت سبال ما نستاش ما نستاش تاف كمان دين كويت محبا فيكم الجيما اللي قديد كان لي 600 بروتست اوفيċali من فتاتي اللي شبو يجوم سيحة من فاملتهم بيش يعملو بيزنس بحال تاكم الشهر اللي قادة كنا ويهد تف applicazzjoni مع الميبا بيش يخط للدولارات ومن فلوكو يبني هوتيل او انت تنكويت ما للبرمس شي ضربة هيخرج دوك ميتين اكتر مني هي اسمع مستريل انا اهدي عن كلمك شان عملو فوق الهوليدي مستريل نشتيقكي كوما مش هوت جرد ما جيما وهدنا ينو وين هوليدي انتو ين آه نارا يكي كونا البروفي للي محبة تبينيتو هي محبة فيرا إما تكون محبة فيرا اللي فري قويري تي بروبوني ويتي تتاċċetta اللي تتزوجو أمك نخسب نصلو ايه ترانجعلهم وانت جميعي هوليدي هوليدي هوري هوري انت هولي هوليدي كيف نافو كيف ينفرافا I get wings to fly. Oh, I'm alive. All right. Dita era un taiba. Non preferi il lebdoi. Ommi ma. Che era? Ma ta scanta da fin canta gli spatini so un lo in ta. Ciao lo in le. Ma ma. Però c'è me me. You set my heart on fire,
Jieġi fieri misterem, issa ħat għamil newman, unbat immur niproponila biex tiżżawwiġni, sewa? U jekk tgħid liva, nibqa' uman jien hekk raġel normali. Normali, int ma nafx kemm. Imma sa raġel naslu, iva. Wow, Mr. Man tal-ġen. Imma sa kif ħa niproponila tgħid? Min jaffej qiegħda dik bħalissa. Issa jiena offrejtlek is-soluzzjoni, ħabib, issa kif se tasal għalija. Dik fidej. Mhux hekkux, mhux hekk. Għandek minn nofs il-lejl sa nofs in-nhar tagħda. Biss! Mela, issa jien ħanħallik għax irid immur nippjana holiday. Bye bye! Ejju, istenna, Mr. M. Diġan sejtni, man! Iva, għandek raġun. Online una biex insib l-April, jiena qasfis sebajnijiet ma kont nafinsu. Għalhekk mortant mej, u għettilax kien ġara. Jake, hi man! Erġa' Jake, hi! Tibbu la varħa! Ħammur għed il-klar! Le, ħalli il-klar! Għala! U dak m'għandux moħħ bħalissa, man! Ħalli! Isma' li jista' jkun taffej toqgħod April Mej! Imma! Tajba di! April, May. Isma taffej toqgħod ħudni issa, please, man! Ma nistax qiegħda xogħol. U ejja man, tgħid mhux ħajk ċuk jew. Isma jekk ma nintaqax ma' ħasada, nerġa' nsir fadat, man! U ejja ħudni bliss! Fani, xorta, ħamma niġib iċwiebet, right? Thank you. Nsejt ulbi. All right. Għad ma għon daqsirk, all right, Friday. Zammet għon għon għajla u għal-darba. Ula, għazwara li mit, man. Issib xib xaħbor għazibu ma għal-għajdu. Uħeja bis-serjeta, man. Dan hold up, ħat ma jitċaqla, kull ħat ma l-arti dejko fuq raskom. Ħajġin me jfilmu daw kolla in-between. Ejja, move it. Da hold up! Lillu kibili nistenni moment bħal da! Bissej! Nullu dejna mill-għalien! Minuta braġolu! Ija non fi permetto illi taqdu titlu li jek ġodari u tedduni et tifem! Min tasbu li jintom! Tifu għalih! Tifu għalih! Sorry man! Jena! Isma li jistajkun, li li għandkom zonni għaw ukol? Le, ta' fala, xandi appuntament kem importanti, u ma xax nitilfu, tifhem? Malar ta' x'naħraq il kulħadd! Għandu bżonni għaw. Il-pizza. Taħattordna pizza bajluka? Tijaj il-pizza. Jien ordnajt. Mi, xitħar su kara. Min kol taf liġejn daw tlet dubbi nitjamlu ħol. Rati taqla. Apart li tniħu għost, tijaj. ċmin għalikom li għetin zommur flus għawnek, mellet taħsbuna bolo. Għawek mawx flus. Tajjeb. Mellissa noqdu għawnek sa' kem xaħat jiddeċidi lejdilna xaħġa.
Manni xaġ, la uġ vera, bima. Oj, bima, arfa li t-lajt, ta. Hoj, dik tijaj. Xej mutijak, laqqas il-nifs li għed zommok ħaj mutijak. Ħajja, please. Isma, inti titin u malik, u għattarom daw id-dwifer indaxħalom lok fim nieħrek u niġbidlek maħħok bijom. Għajdlu, dajjan, għajdlu, kis, aħxtaħseb li. Isma, siħbi. Serja, ta' terġaxti li siħbek, ta' għandil pistola fidi ta'. Tistaw tifmuħ dal fat sempliċi, da' xħolda buħa. Xħolda b'tal-bigilla. Da' da' minu da' mobaj. Muxti għajma. Għalti għaj, għalti ċempilli Luka, għaxdak iffissat fuq il-ħiniet ta' deliveries. Mella rispondi, hu għajdu li kollu t-okej, idri! Hello, boss. All right, jena ħe, ijax, għaw ħafna trafik għalek. Isma, isma, għara iġib li xbit saħra, please. Xim ħazin, allura, jena t-fajla għandi bżon il-nutrimenti biex inkompli. Nifjorixi, ja. Hey, silent! Għajdu id-dibinna tuddana, pitta. Għaw kolħad jihu pitta? Għaw kolħad jihu pitta? Għajdu iġib li vegetarian extra sausage, please. Mel għajdu id-dibinna tuddana u għahda pitta l-tess. Għajdu! Mr. M. Mr. M. Għaddi bżon next station. Mr. M. Għasfalla xona. Grazie. Cosa io clot malle cunia? Ma l'intenzione è spiccia fi basla. Sorry, ta' mux it-torti, għaj ta' darba l-oħra. Jek kienet tqila. Mort bil-pizza, għajt li biex wassal l-isptar. U batta milt. Jek mux wassalta. Rihila li ma wasalni xtax wasleti qabel. Jittra mitkina? Allura għallit tulajn. Bat fajt mal-ġem, għallit tulajn. Jittra? Clark. Għallit tulajn, pitta. Clark, jgħaj dil-ħum fejnu mal-flus. Il-flus jġu jimorru ta' me. Ba' mux jek tajt. U għamux flusek, jimmu għandi jom xej. Bravo, tinqara l-kollu, tinqara. Uħija, Clark jgħasra. Senit la fitxans li nerġan inta għamaxa. Clark. Faċ li meta tkun pizzar? L-istess ħaġa. Tiftaħ il-forn, ta' tidaqqa tajnek kux kollu sew, imba tiddeffes idek, u toħorġa minn ġol forn. Faċ li. Tra? Id-differenti għed tajd li pittar u midwaj f-torta. Pratikalment. Daqsek! Issa qabżitni, ejdu li fejn qegħdin il-flus, jew il-bima ħajibda jaħdem. Min tħallek minn tiggiżik ta' pizza! Wallah, ħanibda bik. Jien l-ewwel, qatt ma ħadd l-ewwel f'xejn! Please, jien għandi mara u tfal, please! Fejnu, iżej! Lidla, ħeġanix, toqgħod għolniex! Le, bħal mhux ħanejdulhom, dawk ħdim daqs bħala għalihom dawk is-flus! Please, xi ħadd jgħidu, please, xi ħadd jgħidu l fejn qed is-sejf! Araħdu Ramon isek ċawla! Toqgħod għolniex! Toqgħod għolniex! Jekk mhux tiġi magħna, ħanajdek ikun ħaqek wara li għamilt intowni tiegħi! Sorry, waħdent, għall-informazzjoni tijak, Tony ma miċ tortana, mit, għax il-lemxejt kienet difettuza, kienet għaxej vintaġo, right? Komplit. Jindu ħadaħda, għat leddu bil-pistola ma rasu, toqdu għaddej fuq il-lemxejt difettuza. Ma rasu! Għanotza l-ħamsa, u jek minn-tom se tejdu li fejqi jgħet il-sejf, ħazin ħajkun għalli. Orret, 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 għanajt li kiena, għanajt li kien fejn il-sejf, orret? Le, le, tajtlux, tajtlux! Għanajt li kiena, tajtlux, għanajt li kiena, għanajt li kiena, għanajt li kiena, għanajt li Pa! Pa! ċemplu ambulanza! ċemplu ambulanza! Tuħom li jrejdu! Tuħom li jrejdu! Ebba tuħom li! Pa! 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 Kellimni, pa! Kej! Wow, man! Xiddur id-dinja! Shiny disco ball, man! Kej! Kej! Pa! ċemplu ambulanza! ċemplu ambulanza! Għadri, ċekkal maħna! Kej!
Gabe! Ma, kellimni! Wow, man. Kevin, no one jieħu daqqa bħaldi. Tuni oħra, please. Gabe! Ma! April. Umi, Gabe! Oh, April, man. Halloni! Halloni, tfeġġawni! Idru, idru! Idru, idru! Idru, idru! Idru, idru, idru! Ejja! Ejja, la, udħol! Idħol, idħita, idħol! Idħol, alright, alright! Idħita! Idħita, idħita! Idri, idri, idri! Itla, itla, itla! Il-pessa, ġemri, il-pessa! Ejja, deja, deja! Idħita, idħita! Imma, imma, se fost! Ħatma kello jweġġa! Uwija, mux daqqa da zidġu għala, essa jaddilu! Tomma, għala daqqa daqqa kbira! Kul il-pitta jintu għtaħħa! Ita, ita! Ita, maru, ita! Torti għaj. Kullu torti għaj kem konti blaħ. U ta' minxie, Klarik. Mistera kaj mista tara. Xada għalija, ta' għaskeni lu ħaj xej, daħal fil-nofsu għala ħamim flogi. U jenem, moħni bis fil-flus. Jamma. Wussa sa jitla fiċċans li kum April maħabba fija. Wow, man. Tnara d-dinja d-dur, man. Jisa xajni disco ball. Groovy. Oh, pa, kif inti? Pa, kellimni, pa. Oh, kibni, all right, man. Ejwa. Awfejjat, man. L-isptar jgħad, Gabe. L-isptar? Jien. Mala ma tafx li jien ma. Jien ħaj, man. U April. April fejna, man. Ħuduni ħdejn April, ħammur ħdeja. Fejna. Gabe, Gabe. Iżi, ma tistax tqum? Tittiqba, jgħad taħt observation. Aw minn tu ma tistax tifhem, man. Aw minn għazizib l-imħabba meta jkun ħaj u jena zibta wara mewti man, ma nistax nitlifa. Okej, pa, ħalli f'idejja. Mej, mur ġib naqra l-karrozza. Clark, ma jistax, da' qiegħed ta' tudri. Zomma, mħiġ ħazi. Zuq, zuq, iġri, ħammarru. Il-bess il-seatbelt. Seatbelt ċeni? Dik. Dik. Istajt, Anna, kif tħossok aħjar? Għand il-ġuħ. Ħafna u ħafna ġuħ għanni, man. Oh, man, il-karrozza isa spaceship. Titkellmek ukoll? Le, ma kważi dam. Il-laħwa kif inbidlet Malta minn żmieni, man. Tal-ġen, nux. Tal-imġien għen tittajt mhux tal-ġen. Aw ma kienx għawiet qabel. Dawk is-siġar kollha u l-ħdura fejna, man. Dura u kem trijt kieku. Il-pajis sviluppa għej bilux. Imma xtan bieħ li svilupp meta titlef il-gwas tal-ħajja, man. Għatun xosni jisni għasfur ġo gadġa. Ġebel bissaw. Saturday Night Fever, man, Jim. Ġejt għamer, Ramon? Ġejt nara kif inti u biex nara kinti xa okej. Clark okej? Mux ijat għawu? Le, mux għawu jatta. Oh, rosi.
Imma rajt, u fimni franka jitlu daqqa ta' siġu bħal dik, miskin. Okej, mbasta li okej, dak l-importanti. Le, okej, okej, ta. Okej, mela, ħammur jien Gable, ta. Grazie tal-leġej, ta. Bye, Gable. Ciao. Ciao. Sorry. Kollu torti għaj, dispjaċini. Pjana jini għaf l-imkien. Uma, promis, ma xtaħt li għed ċaħat jena. Xenu, xtaħt jħaġt. Kut part kemmen, naċi fjena. Naf, uma ma kelli xaż l-ohra, Gable. Clark, Clark għacċat nibara mill pjan li. Għu għek taħsem. Gable, tlift kollu xtaħ. Tlift id-dar. Il-mara. Id-fall. Inti Gable timmaġinak jekk titlef lill-ibnek x'tagħmel, mhux tagħmel minn kollox biex ma titilfux. Jien kull marit neħu semmi u biex inkun nista' nixtri dar lura Rosie. U liti kollhom saqa' fuq rashom ta' kollox. Mbagħad intweġġajt Gable. U jien vera ma ħadx pjaċir. Vera ma ġbitnix dik il-ħaġa. Bċenu? Lateral Clark tijomlu. Ejdlu daw il-flus kolla. Le, sorry, qed nikdeb. Ejdlu kull maħara mon. 150 euro biex jixtri dej tikit tal-arriva biex nkun nista' niġi għawax m'għandi xejn. Alright, ejdlu semmi kollu. Ta' Mariella u tal-bima. Ma stajċ inġibhom, għax ovvjament nibżedaq xejn mill-bima xi ħassarni dik jonqosni ħassarni l-bima. Żommhom. Iva Ramon, għandek raġu. Għamilna ta' ċajt. Kellu raġun missieri. Ma misniex trattajni kek u jew wasalt għalija. Gable? Le. Clark jiena. Clark? Iva, u sewwa smajt, il-flus tista' żommhom lura. Anzi, minn għada stess nintaqgħu jiena u int impoġġu bil-qiegħda u naraw kif ħanamlu biex tibda tieħu sejmek int ukoll. Ma kif? Poġġi bil-qiegħda ħan fihemek. Kif? You have to feel it! You have to feel it, baby boy! Work with the camera! This is art! Art! Rolling! Scene 13, take 2. Action! Yes, smooth. You are great man. Oh, look at this woman. Up. It's so slow. Oh, yes, it's good. April! April! Cat! Who the hell is this? Clark. Le, Jena, Flower. Gable! Gable. Skużani, aħfir li vera kont tuba. April, get on set now! Get them out of here! Hurry! Why I pay you for nothing? Stena. I am surrounded by idiots! Out! Now! Iwa, stanna! Just 1 minute! Please! Hello! Please! Iwa, stanna! Stand! 2 minutes, please! Just 2 minutes, please! Kem fada? Nessin ħamsa. Nessin ħamsa. Gable, int? Iva, ħaj, bħalek u bħal kulħadd. Imma kif? Storja twila. L-importanti li nħobbok u nixtieq inqatta' l-kumplimenti ħajti miegħek. U wara l-mewt ukoll. Hekk bħal Ludovico Antoinette, man. Le, stan, mhux bħal Ludovico Antoinette. Għax l-inqas ħaġa li rrid inkun bħal Ludovico, man. Ija, imma Gable. Xara mill-li jimmarriċ irbit, tuffri laf. Ekkax ma stajċ namel motiħor, qalbi. Jena mit fil-villa u fatat marbut fil-post li jmut. U għalx ixmet lix? Għax ma xtaqċ jinżommok mill-ħolma ta' ħajtek? Għax nħobbok, April. U kont naf li kieku għetlek. Zgur ma konċ tiġi għaw. U kon tibqa' miegħi. Enough! With all this crap!
April, get back on set now. The world is waiting for you. Iwa, leh, stanna. El-word istanna. Na, aruhna siħbi. Uwaya, just come in. Uwaya. Listen, little man. Big young. Get out of my life now. Hey! Stanna, stanna, Lara. Dalila, ed jajt little man. Esmani, jena mux ajnejk wara razek nġib, like my friend. Jena, I jump your eyes out of your head. Du jkollok tiġru warajom, you monkey boy. Who you are calling monkey boy? Hey! My nose! Wow, man, xrez dak. My nose! My nose, man, $5,000 this nose. I saw you. I saw you. Oh, my nose. Wow. Ja, Fiff. Hey. Into, okay, Gabe. So. Shut down, El Gabe. Wow, man, can be difficile del mistoqsija, man! Hey, courage, Gabe, courage. Get away. April, jena essa raġel komplet. U kol ma joqqosni il-mara ta' ħajti. Xettajt? April, trid tiżżewweġni, man! Woman! Trid qattal kumplament ta' ħajtek miegħi. Wow, man, dik kienet jibsa. Imma msomma għaddiet ukoll. Kollox jgħaddi fil-ħajja. Ramon, per eżempju, wara l-burraxka kollha mar lura antrosi. Naħa l-oħra, bil-flus li għamel mil-Haunted House, Carmelo deċieda li jiftaħ partit. Greetings from Malta. Aċħas li bdil kriminalita kolla tiġri ma saħajn, kellu jkunu li jnaddaf l-Malta taħna bi prinċipji sodi u bl-altissima moralità. Et tifem. Mux bħal ta' żewġ partijti tal-bigilla, żewġ partijti bla sensla, jitqalbu flimkien fil-ħama, jisom il-qaħ. All right, Carmelo, tisħonx, man. Wara trauma tal-hold-up, Daphne, aw, Stephanie, intafet t-blogja b-mod infernali. Biex t-zvoga. Gladys wara kollox ħadet gost il-holiday ma' Mr. M. Jemmen dajjem xtaqt insir fa' mumza. Taf kif, isak toħu pjaċir tkun fil-laj-laj dak xejdu. Limelight, Gladys. Toħu għu arma. U Mr. M spiċċa zat kif beda, man. Jisma l-Gladys teqret u tredden. Kull fejt mur kull ħat jarfek, ma tista tamel xej. Kellu ċans u koll japprezza dak li aħna konnilna nafu miljum li daħlet toqgħod fil-blokka. Għafek tħares lejla l-loċċa, m'għandix ġimgħa u x'aġlan. Ovvjament, xejn m'għandix aġla. Wow, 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 la! Miskin f'ġimgħa magħha Mr. M kien se jitlef rasu. Gladys! Allura kellu jara kif jagħmel biex jeħles minnha. Ħudulek sieba, jien tala pjaċir li d-deċeduti l-oħra biex iżommu jilu biżi. Għandi dmuħ irġin l-widnejja. Issa f'idejkom?
Allo kif ħatamlu? Eħle suli minna. Ed naħsbum li ed naħsebjien? Naħsebjien? Xie. Settina? U minna ħatijaw, u kellu jgħat il-poteri li d-deċeduti l-oħra. Sta volando, Madrid! Pare, c'è! Scusami, Madrid, scusami! U jien minna ħatijaj, issa ħaj, man! U għaw, etniħu bazz ta' vera. Għawek ma' kien xaw bie. Da' kilu li tela. ċani xo l-mqaret. Ej, prilurietni kollox, dawritni ma' Malta 360 degrees, man. Ej, jara, dan iftakru għati tella u l-ewel ġabla, man. Wow, man, ġbast kun ħaj. Dil-ħajja sabiħa wiz, man! Immissa ħaj kolli ħallikom. Iwajja, faħta f'kem sarħin. U chill, man, ġejjin. Iċrika ta' għandek? Naħseb. Tiħak għandek? Naħseb. Lest? Ent lest? Harissa daqsek frila vepa? Tikwitax, man. Issa għandillaf kollu li rrit. Groovy, man! Tlaqna? Tlaqna. Nilqawkom għal dat-tieċ ta' dawn iż-żewġ kopji. Nispera li tibqgħu maqogħdin mal-mulej f'dan il-vjaġġ ta' żwieġ. Iddedikaw l-imħabba sinċiera lil xulxin u warfu xa tfissru għal xulxin. U doħsieb il-futur u l-imħabba ma titlaqkom qatt. Għanelek darba l-oħra qbattu. Jisraq is-santi mill-mużew, imma temmina. Mill-mużew mar jisraq is-santi. Mitħarsu intam kana. Allura, minn kont ta' friġa ħajamlu hold up dawla l-tletu. Jek ma triġ naqlalek għajnejk from behind your back. U naqla jibni spara ħomlok il-barra minn għajnejk, għasna mil. Għalaj, jasieħ bi. Għan iftuħ li xkull t-kampanja. Għalaj, jasieħ bi. Għan iftuħ li xkull. Għalaj, jasieħ bi. Għan iftuħ li xkull xampanja mit-tajbi. U niċċelebraw. Ma' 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 Ma'
ħanifku fliċkun ċampanja mit-tajbin u niċċelebraw. Asa, men. U wind, get back in sienek. Stick it back into your mouth. And stop drawing all over my floor, for goodness sake. A shat kollox, ħanarġa nejda. Oh, please don't change the subject, mister. U wind, get back in sienek. How sweet. Imma dik il-program, alone, botata. Issa bdiet titħol fija fejn intajjeb. Żikx baħħad. Żillonga. Three, two, one. Kiena doppia. Sorry Grace, għattu l-om biex jitfu l-mobiles. Sewa. Insejx jitnaj. Ejn bis-serjeta. L-ewwel il-mozza. Grace, però tixtieq saqsilkom jekk tafu għaliex il- Bla mara, bla tfal, xejn, pur pratikament. Xaklar. Hija fil-bija. Xaklar. Hija fil-bija. Tazal l-aħħar tad-Dinja u qatma tazal. U bis-silsiela popolari, is-sajf mas-sal, ġejna hawnhekk fil-ġnien ta' San Mezzom. Il-kelba ħallej ta' dar, iż-żellim lek Abigail Mallija, u niltaqgħu la niġi fl-istudio. Grazzi ħafna u żżel mill-komedi. Ejja wara u mid-dmiet ta' natura. Narakom ħbieb! Narakom ħbieb!